Bare traf livkine mulei, kelvetekim atsa, fal buadalina ad, bilgi semtivnek mai, feyenem limhaba, feyenem milada, emetamarin tulei, emintesh fillu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin offru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ ġejn kassar. Ħutijejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li għalija aħna l-koll ġejna mistiedna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu, ħalli tenna inħarsu r-rieda tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu: il-magħmudija ta' Ġwanni. Wieġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. Kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh. Bħalma d-duħħan mar-riħ jinxteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Alleluja, alleluja, alleluja. Missier l-tiema u difensur tar-Romol. Ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bris joħroġhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum bil-rifqa għal-kelma tal-Evanġelju. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu,
nfittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbija ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik, għalhekk aħna nemmnu li inti ħriext mingħand Alla. Weġibhom Ġesu: Temmnu issa? Ara, għad tiġi s-sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili jitħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ għedtomkom ħalli bija jkollkom isliem. Fid-dinja dbatu jkollkom, iżda għamlu il-qalb, jien irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Kemmu sabiħ dan id-dialogu ta' Ġesu jew aħjar id-dialogu tad-dixxiepli ma' Ġesu. Fejn huma ferħ qegħdin jistqarru: aħna issa nemmnu fik. Aħna issa lesti li nafdaw ħajjitna f'idejk. Għaliex aħna rajna li inti il-mibgħut ta' Alla. Imma Ġesu mill-ewwel jiftħilhom għajnejhom u jfakkarhom li huma nies fraġli. Temmnu issa? Għad tiġi sija u ġa waslet qiegħda fil-qrib. Ma ninsewx dan id-diskors Ġesu qed jgħidu id-diskors fl-aħħar ċena fiċ-ċenaklu qabel ma jbati. Meta intom lili tħalluni waħdi. Kemm jiġrilna dan eżies fil-ħajja tagħna. Naħsbu li jimxejna pass il quddiem fil-ħajja spiritwali tagħna u forsi jekk nimtlew qisu b'ċertu kuraġġ. Jew aħjar nitkabbru xi ftit ma' nfusna. Ara llum irnexxieli mmur il-Knisja, illum irnexxieli nitlob, illum irnexxieli nagħmel karità. Imma ntebaħ ftit kif nirraġunaw. Impoġġu lilna nfusna l-ewwel post. Ara jien nemmen fik. Ara jien inħobbok. Imma l-ewwel post mhux jien irrid poġġi, imma l-mulej Ġesu. Għax dak kollu li nagħmlu ma nagħmluhx bil-qawwa tagħna, imma bil-għajnuna tiegħu. Bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Qegħdin f'din in-novena tal-Ispirtu Santu. Għalhekk huwa importanti jeżies l-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Għaliex l-Ispirtu Santu mhuwiex biss dak li jiddefendina mill-ħażin, imma huwa dak li jimbuttana, jinkoraġġina, jmexxina biex nagħmlu t-tajjeb, biex nimxu wara Ġesu. Għaliex waħidna m'aħniex kapaċi naslu. Trid nagħtikom eżempju ta' dan. Ejjew inħarsu lejn anfusna. Nkunu sinċira imma magħna nfusna. U intebaħ kif fil-ħajja tiegħek ta' kuljum hemm xi dnub li min jaf kemm ilek tqerru u dejjem titfixkal fih. Hemm xi ħaġa li dejjem tintebaħ li mhux dejjem tirbaħha. X'jurik dan? Jurini kemm jien fraġli. Kemm il-ħajja tiegħi tiddependi kollha kemm hi mill-grazzja ta' Alla. Ejjew nitolbu għalhekk il-mulej. Iqawwina bl-Ispirtu tiegħu. Biex iva bħala dixxiepli
inkomplu nimxu warajh. Għaliex meta tiġi l-mument tal-prova, meta jiġi l-mument ta' dbatija, meta jiġi l-mument ta' teħ il-qalb, ħafna drabi nitilqu u nħalluh kif għamlu d-disċipli. Waħna maħniex aħjar mid-disċipli. Walek nitolbu fuqna, fuq il-familji tagħna, il-qawwa tal-Ispirtu biex tenna nimxu wara l-mulej Ġesu. U bil-wifqa fiduċjużi fl-imħabba tagħna lejna, ejjew nresqu it-talbiet tagħna lill-mulej. Nitolbuk, mulej, għall-Knisja tiegħek biex tkompli tobdi il-missjoni li inti fdajtilha, dik li tagħmel disċipli tiegħek, persuni li jażlu li jpoġġu l-fiduċja tagħhom fik. Nitolbuk mulej għal-mexxejja politiċi sabiex huma jifhmu tassew il-missjoni li għandhom li jaħdmu għal paċi fost l-umanità. Nitolbu għalina il-koll sabiex l-Ispirtu Santu iġeddidna fl-imħabba tiegħek u fix-xhieda tagħna ta' imħabbtek. Nitolbu għal ħutna il-morda, dawk il-persuni li jduru bihom. Nitolbu għal ħabsin biex il-koll kemm huma isibu u jħossu fuqhom l-imħabba tiegħek, imħabba li mhux tikkundanna, imma li terfa' l-bniedem mill-fraġilità tiegħu. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Għatina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jimla l-qalbna bil-preżenza tiegħek u b'kuraġġ u b'imħabba aħna nimxu warajk biex tkun hekk magħmula r-rieda tiegħek. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tiegħek, għanja ta' ferħta għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawn natur. Birek Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sagrifiċċju la teba li sejrin nofrulek isaffina minn ħtijietna u weqawwina bil-grazzja tiegħek. Bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-djar lid-disċipli tiegħu kollha,
u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-olej tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġrad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Imqawwijin bil-qawwa tal-Ispirtu, ħuti ngħidu t-talba li Marja tina is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' d-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' d-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' d-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' d-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dejk il-muħalla, ruħ, fejn. Ġisem ta' Kristi. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis, għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu siedna. Jidu flimkien tliet Ava Marijiet. Nitolbu l-Omna Marija biex tenna ħalli tassew nimtlew bid-don tal-Ispirtu Sant. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kem jidoqlejju dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, tamali tal